Għaddejjin l-aħħar xogħlijiet fiċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-elettriku f'Marsa Skala li se jkun qed jirdoppja l-kapaċità tiegħu b'investiment ta' aktar minn 2 miljun euro u nofs biex bekk dalwaqt jibda jitħaddem fl-intier tiegħu. F'dawn l-aħħar ġimgħat il-kumpanija Enel Malta poġġiet f'postu transformer ġdid b'kapaċità ta' 22 megavolt u nofs u li jiżen kważi 50 tunnellata. Issa dan iċ-ċentru għandu 3 transformers sabiex bekk se tirdoppja l-kapaċità tiegħu filwaqt li tiżdied il-flessibilità biex l-Enel Malta tipprovdi s-servizzi tagħha lill-klijenti f'dawn l-inħawi. Fil-fatt iċ-ċentru tad-distribuzzjoni f'Marsa Skala huwa ħolq oħra importanti fin-netwerk tad-distribuzzjoni tal-elettriku nazzjonali għaliex iwassal provvista tal-elettriku lil eluf ta' residenti u negozji fl-inħawi ta' Marsa Skala, iż-Żejtun, Marsa Xlok, Ħażabbar u x-Xajra. F'dawn l-aħħar snin l-iżvilupp kemm residenzjali kif ukoll kummerċjali f'Marsa Skala u l-madwar ġab miegħu żieda fid-domanda għall-elettriku. Għaldaqstant din iż-żona kienet ta' prijorità għall-Enel Malta fit-twettiq tal-pjan fit-tul għat-tissieħ tas-sistema tad-distribuzzjoni li bdiet fix-xhur li għaddew. Sa dan it-tant għaddej proġetti ieħor simili fiċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Imrieħel. Dawn ix-xogħlijiet ta' tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni li twassal l-elettriku lill-klijenti huma parti mill-pjan b'investiment ta' 9 miljun euro fuq 6 snin li l-Enel Malta ħabbret aktar kmieni din is-sena. Fl-aħħar xhur il-kumpanija wettqet diversi interventi ta' tisħiħ tal-provvista tal-elettriku f'diversi lokalitajiet kemm b'cables ta' voltaġġ għoli, ġodda u anke bit-tibdil ta' wires fit-toroq, kif ukoll bl-introduzzjoni ta' 25 substation ġdida f'diversi lokalitajiet kemm f'Malta u anke f'Għawdex.